L-appell tal-protezzjoni ċivili huwa ta' kawtela, jiġifieri dak li jkun jekk inti għandek xi xogħol jew xi qadi f'dan il-jumej li ġejjin li tista' tevithom jistgħu jsiru darb'oħra għaliex qegħdin isiru barra minn ġod-dar jekk jista' jkun tagħmilhomx, speċjalment f'postijiet fejn jaħkem ir-riħ, jiġifieri l-bjut ix-xtut tagħna. Hemmhekk il-periklu se jiżdied, jiġifieri wieħed irid joqgħod daqsxejn attent u b'naqra kawtela jalla ma jkollix inċidenti.